Fl-2008 qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista bagħat itri u kellu diversi laqat mal-ħaddiema tal-Malta ta' trasport pubbliku u ħaddiema oħra f'entitajiet pubbliċi. Iżda wara l-elezzjoni ġenerali Lorenz Gunzi kiser il-wedi li jagħmel bil-miktub lil dawn il-ħaddiema. Lejliet elezzjoni ġenerali oħra iktar kmieni din il-ġimgħa, il-Prim Ministru Lorenz Gunzi u l-Ministru Tonio Fenek kellhom laqgħa mal-ħaddiema tal-Malta. Laqgħa li fi kliem il-Partit Laburista spikka fiha nuqqas ta' roadmap ċara għall-Malta. Fis-stqarrija Konrad Mizzi, rapprezentant tat-tim ta' esperti li ħadem fuq il-pjan tal-energija tal-Partit Laburista, spjega kif l-għażliet ħżiena ta' Lorenz Gunzi fis-settur tal-enerġija fissru telf ta' 74 miljun euro għall-Malta u dan minkejja l-assistenza ta' 25 miljun euro min-naħa tal-Gvern. Mizzi qal li s-sitwazzjoni preżenti tal-Malta mhijiex sostenibbli u żied li Lorenz Gunzi qed joħloq sitwazzjoni simili għal dik tat-Tarzna li se tkompli tmur għall-ar b'dak li kien żvelat dan l-aħħar brabta max-xiri taż-żejt. L-istqarrija tgħid li Lorenz Gunzi ddeċida li ma jagħmel xejn differenti fil-5 snin li ġejjin biex bekk l-Malta se tispiċċa rkub u twassal għal problemi fl-ekonomija ta' pajjiżna. Fil-laqgħa mal-ħaddiema tal-Malta sostna Konrad Mizzi, Tonio Fenek qatal kollox barra investiment mis-settur privat għal ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna. Fl-istess ħin ikkonferma li Gvern ieħor nazzjonalista ma jagħlaqx il-powerstation tal-Marsa waqt li tinżamm ic-ċumnija l-antika ta' Delimara. Konrad Mizzi saħaq li huwa biss il-Partit Laburista li ppreżenta soluzzjoni kredibbli għal qasam tal-enerġija li twassal għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u għal ambjent aħjar. B'din is-soluzzjoni l-Malta tkun sostenibbli u bekk ikunu assigurati l-impjiegi tal-ħaddiema tagħha.